Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Imbagħad għalilhom parabola biex jurihom li għandhom dejjem jitolbu bla ma jaqtaw. Għalilhom: kien hemm f'belt wieħed imħallef li la kien jibża minn Alla u lanqas iħabbel rasu minn ħadd. F'dik il-belt kien hemm waħda qarmla u kienet tmur għandu u tgħidlu: għamilli ħaq kontra l-għadu tiegħi. U ma rridx u dam ħafna hekk. Iżda mbagħad bejnu berruħu qal: mhux għax nibża minn Alla jew issa nħabber rasi min-nies, imma l-inqas għax din l-armla dejqitni, ħanamlilha ħaq biex ma tibqax ġejja u sejra sa ma tifnini. U l-mulej qal: isimgħu ftit x'jgħid l-imħallef il-ħażin. Imbagħad Alla lill-magħżulin tiegħu li jgħidulu lejlu nar sejjer ma jagħmlilhomx ħaq se joqgħod itawwal magħhom. Jien ngħidilkom li malajr jagħmlilhom ħaq. Imma taħsbu intom li bin il-bniedem se jsib il-fidi fuq l-art meta jiġi? Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Kristu. Ħuti eżis, iż-żmien tal-pandemija ħall effett qawwi fuq ħajjitna. Di l-provi okkażjoni biex nagħtu xhieda tal-fidi tagħna, biex nissettqu fit-tama u nwettqu ġesti ta' mħabba permezz ta' opri ta' karità tal-ġisem u tar-roħ. Ħafna ġew milquta mid-tbatija għax tilfu persuna għażiża jew ma setgħux ikunu magħha jew tħalli din id-dinja jew waqt id-difna. Ir-relazzjonijiet familjari u soċjali għaddejjin minn prova jibsa. Il-kriżi ekonomika u n-nuqqas ta' xogħol inislu l-biża' dwar il-futur dejjem iżjed inċert għal familji tagħna. F'din l-esperjenza xi ftit jew wisq inħossuna bħall-ewwel komunità nisranija li t-test tal-Apostli jiddiskrivija b'din l-espressjoni sabiħa. Fl-istess ħin il-Knisja kienet qiegħda titlob lil Alla bil-ħerqa. Aħna wkoll nixtiequ ninaqdu biex nollu quddiem Alla it-talb tagħna, ħalli jagħti widen għal dak li qiegħed nitolbuh. F'dan ix-xahar ta' Mejju ejjew ninaqdu madwar il-Papa li qed isejjaħ lill-Knisja kollha biex flimkien ma' Marija u Alla titlob għat-tmiem ta' dan it-tiġrib. Il-lampa li għadna kemm xelna tfakkar lill-komunità tagħna li aħna ġejjin imsejħin nitolbu għat-tmiem tal-pandemija u b'mod partikolari illum għal dawk li jaħdmu fil-komunikazzjoni. Tolbukom biex tisru f'dan is-santwarju u nistiednu lil dawk li ma jistgħux ikunu preżenti biex tul dan il-jum kollu jingħaqdu magħna fit-talb minn djarhom, mill-postijiet tax-xogħol u mill-komunitajiet parrokjali mifruxa f'pajjiżna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftiek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftiek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftiek Ġesu. Taħt il-ħarsin tiegħek nistkennu, Om Quddiesa ta' Alla, la twarrafx minn quddiemek it-talb li nagħmlulek fi ħtijietna. Weħlisna minn kull tiġrib, o Verġni glorjuża u imbirka. Amen.
Spiritu Quddies tal-mulej, dawa lil-moħna, lil-qalbna bismik, kun għalina ser, milja ta' kull fer, għawi lil-ruħna Spiritu tal-paċi tal-erf, għallimna nħobbu u nafru bl-arbin, ġeddet wiċċi l-art fejja minna l-mart, ejja aħjina Spiritu ta' faraġ ta' dar, il-awġ dal-lamna farrakna bismi, tina l-erf meħtieġ narfu nimxu triq biex nejxu ħajja fismi. Spiritu ta' mħabba bla qis, lilek foħija min qalbna nagħtu, flimkien mal-missier ma' Ġesu l-ħellis, lilkom kull glorja, amen. Ħares lejna mulej u li timħabtek, f'din il-odwa li urid tal-ħelsin, isma' l-qlubna milena jelistulek, li sbaħanja Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U t-leżis l-lum qegħdin nofru l-Quddiesa għar-Ruħ Dolores u Ċensina Formosa. U fil-Vanġelu l-lum Ġesu ser ifakkarna fil-ferħ veru li jagħtina hu, li ma ferħ inġibuh jekk nobdu l-kmandamenti tiegħu. U biex nitħejjew tajjeb bħal dan misteru li issa qegħdin niċċelebraw, jew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li sirt bniedem bħalna u salvajtna, mulej ħniena. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħniena. Int li ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna,
u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla fil-grazzja tiegħek aħna minn ħżiena nsiru tajbin u minn imsejkna nsiru ħinja. Wettaq fina l-emil u d-doni tiegħek biex kull min jikseb il-ġustifikazzjoni bil-fidi ma tonqsu qatt il-qawwa imma jibqa' sħiħ sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien wara diskussjoni twila, Pietru qam għalilhom: Ħuti, intom tafu li sa mill-ewwel jiem Alla għażilni minn fostkom biex minn fommi il-pagani jisimgħu il-kelma tal-Evanġelju u jemmnu. U dan xedu Alla li jaraf il-qalub billi tom l-Ispiritu Santu bħalma taħ lilna. Ma għamel ebda għażla bejna u bejnhom, imma selfilhom qalbhom bil-fidi. Mela issa għaliex iġġarbu lil Alla billi tridu tqiegħdu fuqhom id-dixxipli madmad li la missirijietna u lanqas aħna ma flaħna nerfgħuh. Wara kollox aħna nemmnu li bħalhom aħna nsalvaw permezz tal-grazzja tal-Mulej Ġesu. Imbagħad waqa' skiet fuq il-ġemma kollha u għadu jisimgħu lil Barnaba u lil Pawlu jirrakkuntaw kemm sinjali u miraklu Alla kien għamel permezz tagħhom fost il-pagani. Meta waqfu huma qam ġagbu u qal: Ħuti, isimgħuni, x'mun għalilna kif Alla sa mill-bidu ħaseb biex jiġbor minn fost il-pagani poplu li jkun tiegħu. Ma dan jaqbel kliem il-profeti kif hemm miktub. Wara dan nerġa' niġi u nibni id-dar ta' David li ġġarfet, nerġa' intella il-ħerba tagħha u waqqafha mill-ġdid biex ifittxu l-mulej il-bqija tal-bnedmin u l-ġnus kollha li fuqhom isejjaħ ismi, dan jgħid il-mulej, li jarraf dan kollu sa mill-qedem. Għalhekk jien ngħid li mhux ta' min idejjaqhom lill-pagani li jikkonvertu lejn Alla, biss niktbulhom biex jitbedu mill-ikel imniġġes bl-idoli u miż-żwieġ ħażin, bil-laħam tal-annimali fgati u mid-demm. Għaliex sa mill-ewwel żminijiet kien hemm f'kull belt min ixandar il-liġi ta' Musè u jaqra fis-sinagogi kull nhar ta' Sibt. Il-kelma tal-Mulej. Xandru fost il-popli kollha l-eġobijiet tal-Mulej. Xandru fost il-popli kollha l-eġobijiet tal-Mulej. Għannu lil-Mulej għanja ġdida, għannu lil-Mulej fl-art kollha, għannu lil-Mulej birku ismu. Xandru fost il-popli kollha l-eġobijiet tal-Mulej. Ħabbru minn jum għal ieħor is-salvazzjoni tiegħu. Xandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu, fost il-popli kollha l-eġobijiet tiegħu. Xandru fost il-popli kollha l-eġobijiet tal-Mulej. Ejdu fost il-ġnus il-Mulej isaltan u iżomm sħiħa id-dinja biex qatt ma titħarrek u li jiġġudika il-popli bis-sewwa. Xandru fost il-popli kollha l-eġobijiet tal-Mulej. Alleluja, alleluja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-Mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Alleluja. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Kif ħabni missieri hekk ħabbejtkom jien, ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti, kif jien ħarist il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. Qedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi jkun fikom u l-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Il-kelma tal-Mulej. Hekk il-ferħ i waħda
mill-affarijiet li aħna nfittxu, kemm bħala individwi, kemm bħala soċjetà, nixtiequ li nkunu ferħanin. Il-ferħ u nuqqas ta' nkwiet, il-ferħ u nies li jfesteġjaw flimkien. Ekku dan il-ferħ biex nakwistawh irridu ikollna ċerta libertà. Issa din libertà kif inġibuha? Hawnhekk Ġesu llum jagħtina l-formula, ħafna drabi hawn min jipprova jbelna l-idea li r-reliġjon ma tħallinix liberi. Ir-reliġjon tiddettalna x'għandna nagħmlu. Però fil-verità dawk li huma l-kmandamenti mhuma xejn ħlief nistgħu ngħidulha safeguarding għall-istess ferħ tagħna. Fil-fatt Ġesu x'qalilna? Qalilna nagħtikom il-kmandamenti kif il-Missier ħabb lili jekk jien nħobb lilkom, u jekk aħna nobdu l-kmandamenti il-ferħ tagħna jkun sħiħ. Jekk aħna maħluqin ġbija ta' Alla, aħna aktar ma nkunu qrib ta' Alla, aktar ħajkonna ferħ kbir. U din nifhmuha b'mod naturali. Naraw il-kmandamenti wħud minnhom, pereżempju la tisraqx. Jekk jien nisraq, alla volja forsi nakwista xi ħaġa li mhix tiegħi, taħsbu li min jisraq ikun ferħan, jew kun dejjem imwerwer li jista' jinqabad. Min forsi ikollu xi ħabib jew ħabiba li ma jridx li l-familja tiegħu tkun taf. Jieħu gost ftit dak il-ħin, imbagħad wara jgħix id-dar imwerwer alla ħares tinduna l-mara jew ir-raġel tiegħi. U nistgħu nduru l-kmandamenti kollha. Allura l-kmandamenti qegħdin hemm mhux biex jiddettawlna x'għandna nagħmlu, imma biex jgħinuna ngħixu ta' persuni integri biex il-ferħ tagħna ikun sħiħ kif qalilna Ġesu. Anke l-fatt l-ewwel kmandament ħobb lil mulejjella tiegħek b'qalbek kollha, li ħares il-ħdud u l-btajjel, dan kollha qegħdin hemm biex jgħinuna. Immaġinaw kieku aħna ma jkun innutaw x'jiġri mis-soċjetà, x'jiġri minnha meta neħu din il-perspettiva. Nispiċċaw nduru fuqna nfusna, nispiċċaw naħlu l-enerġija tagħna f'affarijiet inutli. Għalhekk jew nitolbu l-Mlej biex illum nifhmu din il-ħaġa li l-ferħ tagħna ikun sħiħ aktar ma nkunu qrib il-kmandamenti tiegħu. Hekk qalilna Ġesu. Aktar ma nifhmuha din, aktar il-ferħ tagħna jkun sħiħ. Mela jekk jew illum f'mument ta' skiet issa nixxenqu li jkollna l-veru ferħ, jekk forsi hemm xi kompromessi fil-ħajja tagħna, ejjew nitolbu l-Mulej illiberana minnhom, jekk fil-passat żbaljajna ma jimpurtax, inkomplu nitolbuh maħfra u inkomplu naħfru lilna nfusna tal-li żbaljajna. Il-kumplament jew minn issa l-qudiem inkomplu ngħixu skont il-kmandamenti tiegħu ħalli l-ferħ tagħna ikun sħiħ. Fi skiet nitolbu fuq dan. U sanumu bil-wifqa u resqu it-talbit tagħna. Tolbuk Mulej għall-Knisja, għall-Papa, l-isqifijiet tas-saċerdoti biex il-Knisja tkompli dejjem ixxandar il-ferħ tal-Evanġelu. Nitolbu. Tolbuk Missier ħanina għalina l-koll biex fid-deċiżjonijiet tagħna nimxu aktar skont dak li għallimtna inti għall-istess gwadan tagħna biex il-ferħ tagħna ikun sħiħ. Nitolbu. Resqulek Missier ukoll il-Pellegrini kollha jiġu jżuru dan is-santwarju, mod speċjali dawk għaddejjin mid-diffikultà. Ejnhom biex f'dan is-santwarju jiltaqgħu ma' saċerdoti li jagħtuhom il-ferħ sħiħ tiegħek. Nitolbu. U issa fi skiet jew resqu talbina il-Missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna.
Jitolbuti bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ġwati fir glor ta' ismu, aħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla f'dan is-sagrifiċċju qaddejs li sejrin inġeddu, intressaqtna lejk u tajtna semm natura tiegħek Alla wieħed u għoli. Għamel li permezz ta' ħajja tajba niksbu l-verità tiegħek li inta għarraftna. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xiraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu u l-ħaruf tal-Għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel. U waqt li ntelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassis l-artal u l-ħaruf. Għalhekk f'dar felħ tal-Għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinxġulek innu ta' glorja u bl-għeda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej intilajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxiepli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa l-kalċi reġrat il-ħajr tali d-dixxiepli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, nħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-feħl qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġġ tas-salvazzjoni, u rraddulek ħajra xogħġibok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jenna nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Dolores u Ċensina, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lilna l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li jista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spirtu li mexxa lil Ġesu ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li intrid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej
biex kif għarrafna l-misteri tas-sema, hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u timlih b'ħajja ġdida. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.